Hej, illum ħanaqraw waħda mill-istejjer fis-sensiela Il-Bawxati ta' Marju. Marju u l-ħmara l-Griża, miktuba minn Ursula Borch. Giovan, wieħed mill-ħbieb ta' Marju, kien joqgħod ħdejn Marju. Il-familja tiegħu kellha razzett u Marju kien jieħu pjaċir imur għandu u joqogħdu jaraw l-annimali. L-iktar li kienu jħobbu kienet ħmara żgħira. Giovan kien semmiha Żurina. Kienet griża ċara, kwieta u obbedjenti. Missier Giovan kien imur biha l-għala. Kien jagħmlilha l-karrettun u meta ma jkollux ħafna tabija xi ġor, kien jippreferi jieħu lilha mill-ilbal li għalkemm kien jiflaħ iżjed kien ta' rasu u kultant tgħid kemm kien iħabbtu biex jobdi. Żurina kienet toqgħod fi stalla żgħira b'bitħa magħha. Giovan kien jieħu ħsiebha hu, kien jalifha u jagħtiha l-ilma u darba fil-ġimgħa, is-Sibt, kien ingħatfilha l-istalla. Meta nhar ta' Sibt Marju ma kienx ikollu x'jagħmel, kien jitlaq għand sieħbu u jgħinu jieħu ħsieb Żurina. Sakemm Giovan ingħatfilha, Marju kien jagħmlilha l-alf fil-maxtura u jagħtiha ftit ilma frisk. Żurina kienet dragħthom iduru biha u tgħid kemm kienet tħobbhom. Malli tisma' l-ħinhom kienet toħroġ fil-bitħa u tibda tinħaq biex turihom li qiegħda tifraħ bihom. Jekk tkun ilha ma toħroġ ma' Missier Giovan, missieru kien jgħidlu jlibbisha l-kappestru u joħroġ biha fil-passaġġ fl-għelieqi ta' wara r-razzett. Giovan kien jaqbad il-ħabel tal-kappestru u jimxi ma' Żurina qalb l-għelieqi. Dejjem kien jagħmel kważi siegħa b'Żurina mixja warajh u kultant jieqa' fit-teftef xi ħaxixa li toġobha. Tgħid kemm kien jieħu pjaċir jimxi qalb l-għelieqi għall-kwiet u f'dik l-arja pura. Lil Żurina kienet toġobha wkoll din il-ħarġa qalb l-għelieqi. La kien ikollha karrettun xi ġġor u lanqas tabija. Sibt minnhom Giovan kien qiegħed ingħatfilha l-istalla meta Marju ġie ħdejh. Ngħinek Giovan, qallu kif raħ inaddaf. Iva jekk trid, agħti għalli kellu l-ilma u x'inlestu se noħroġha passiġġjata qalb l-għelieqi għax din il-ġimgħa missieri ħall-bal għax kellu tabija tqila xi ġor u lil Żurina ma ħariġiex. Qalli biex noħroġha tagħmel ftit eżerċizzju. Nista' niġi miegħek jien ukoll? Qallu Marju. Jekk trid tiġi ejja, imma għandhomx issija ndur biex tkun taf. U iva ma jimpurtax, m'għandix nagħmel u ommi taf li qiegħed hawn. Komplew bix-xogħol u x'inlestew Giovan libbes il-kappestru lil Żurina u telqu fil-passaġġ qalb l-għelieqi. Marju beda jieħu gost f'dak il-kwiet jara lil Giovan b'Żurina mexjin quddiem. X'daqsxejn arja pura u xi kwiet kien hemm. X'ingħamlu nofsija jippassiġġaw, Giovan qal lil Marju li se jdur lura. U Marju qallu biex immexxiha hu. Giovan taħ il-ħabel u Żurina bdiet mixja wara Marju. Meta ddiet xi kwart oħra, Marju beda jgħejja u l-ħin kollu beda jieqaf. Ġie ħsieb f'rasu, min jaf kieku jirkeb ftit fuq Żurina. Dik imdorrija ġor it-tobija, żgur li tifilħu. Ma kienx imdorri jimxi dak il-mixi kollu. Waqaf u miegħu waqfet il-ħmara u Giovan ukoll. Giovan tassewa jgħid, ma niflax nimxi pass ieħor. Min jaf kieku nirkeb ftit fuq dar Żurina. Dik tiflaħni żgur u mdorrija ġor it-tobija. Qal Marju. Imma mhux dirett fuq dara, iġġor it-tobija fuq il-karrettun. Ma naħsibx li idea tajba, mhux dalwaqt naslu, wieġbu Giovan. Ħallini nipprova trid. Kollox sew, imma ma naħsibx li se tħallik ta'. Marju sab biċċa ħajt baxx, tela fuqu u Giovan ressaq lil Żurina ħdejh biex jitla' fuq dara. Kieku rnexxielu jitla' imma malli Żurina ħasset il-piż tiegħu fuqha għoliet fuq saqajja ta' wara u Marju spiċċa bil-qiegħda fl-art. Malli qamu kien se jerġa' jipprova jitla' fajritlu daqqa biż-żewġ u mnalla kien ftit il-bogħod għax kienet tieħdu ġew wiċċu. Giovan kellu biċċa xogħol biex jikkalma u ma taħrablux. Marju bid-ispita li kien ħama l-art beda jħoss ġismu kollu jiġaw. Imma l-aħħar biċċa triq bil-mixi kellu jħodha b'Żurina tħares leħ bl-ikraħ u lanqas biss ridiet ħdejja aktar.
Tom ġili ġratilkom xi ħaġa hekk b'xi annimal? Naraw iktar fuq Mario fi storja oħra darba oħra.